Il-Partit Nazzjonalista qiegħed ikompli jdajjef ġurnata waħda wara l-oħra. Sostna dan l-editorjal ta' The Malta Independent dwar l-istat li hemm fil-Partit Nazzjonalista, f'artiklu bit-titlu ta' Daliya's Isolation Set to Grow Further. L-editorjal kiteb dwar kif Adrian Daliya diġà tilef l-aktar nies qrib tiegħu, hekk kif fix-xahar ta' frar f'nofs inkwiet ieħor għall-Partit Nazzjonalista, Clyde Poole irreżenja minn Segretarju Ġenerali, Christy De Bono minn President tal-Kunsill Ġenerali u Robert Arrigo ħabbar li mistenni jirreżenja minn Viċi Kap Nazzjonalista. Magħhom irriżenja wkoll Angelito Xiberras minn Direttur tal-Uffiċċju Elettorali l-Elkom. Din il-kariga ttieħdet minn Boris Scerri, l-eks teżorir tal-Partit Nazzjonalista, u li kien parti mill-fazzjoni Busuttil meta fis-sajf li għadda ppreżentaw vot ta' sfiduċja f'Adrian Daliya. L-editorjal tal-Independent kiteb ukoll dwar ir-reżenja tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u Marta Sportelli li qalet li rreżenjat għax bittaqta nifisha bis-sitwazzjoni li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Postom huwa mistenni li jieħdu Ivan Bartolo u David Take, żewġ deputati kontra Adrian Daliya. Fil-fatt l-editorjal qal li jekk jitul dawn iż-żewġ persuni fil-Parlament, il-pożizzjoni ta' Adrian Daliya se tkompli tiddajjef. L-editorjal kiteb li mhux sigriet li l-grupp parlamentari huwa maqsum u kien hemm sforzi biex itajru lil Adrian Daliya. Qalet li bil-preżenza ta' Take u Bartolo, Adrian Daliya se jkompli jiġi iżolat u jiddajjef aktar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.